Infrastructure Malta bdiet ittella 2 mill-14 il-kolonna li se jżommu l-ewwel flyover tal-proġett tal-Junction tal-Marsa bejn triq Garibaldi u triq Aldomoro fil-Marsa. Ix-xogħol tal-pjattaformi kbar taħt l-art li fuqhom se jserħu l-kolonni l-oħra jinsab fi stadju avvanzat. Fuq il-lant tax-xogħol il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, l-Inġinier Frederick Azzopardi, spjega kif ħafna mill-pjattaformi jinsabu kważi lesti sabiex fil-ġimgħat li ġejjin jinbnew il-kolonni fuqhom ukoll. Dan il-fażi ta' bħalissa qegħdin nagħtu il-konkos fl-ewwel żewġ kolonni minn 14 kolonna ta' dan il-bridge, l-ewwel flyover li anke aħna semmejna aktar qabel din is-sena li ser ikun lest sas-sajf li ġej. F'din il-fażi ta' dan l-akbar proġett infrastrutturali li qatra pajjiżna qegħdin jitpoġġew fil-pedamenti tal-pjattaformi mijiet ta' tunnellati ta' ħadid li se jservu ta' ġenb biex fuqhom tistrieħ l-ewwel parti tal-flyover kif tinqata' mill-art, kif spjegat il-perit Kristabel Duka minn Infrastructure Malta. Parti minn din l-istruttura hija bil-konkos fejn ħajkun hemm aktar minn 700 tunnellata ta' ħadid. Spjegat kif il-ħadid se jinkesab il-konkos sabiex fuqu jkunu jistgħu jitqiegħdu l-kolonni li se jerfgħu il-flyover. Bażikament dawn fl-aħħar mill-aħħar ħajjitattew u ħajkun hemm il-kolonni fuqhom fejn ħajkun hemm madwar 40 kolonna. Sabiex ikomplu jinbnew il-kolonni ta' din il-flyover fil-jiem li għaddew, ingħalqet waħda mill-4 korsiji fid-direzzjoni tan-nofsinhar ħdejn it-traffic lights tal-Addorolata. Ix-xogħol f'dawn l-inħawi ġie ppjanat li jsir f'dawn il-jiem ta' festi tal-Ajt sabiex il-korsija tkun tista' tinfetaħ mill-ġdid wara l-btajjel tal-Ajt. Fil-jiem li ġejjin se jkun hemm ukoll tibdil fil-korsiji temporani li mit-traffic lights iwasslu lejn triq Giuseppe Garibaldi fid-direzzjoni tal-Gudja u l-ajruport. Hawnhekk ukoll jeħtieġ tingħalaq korsija sabiex tinbena l-14 il-kolonna tal-ewwel flyover. Qed jitlesta wkoll il-bini ta' waħda mill-aktar strutturi importanti u li tinkludi bażi kbira tal-konkos u l-ħadid li se sservi ta' ġenb biex fuqha tistrieħ l-ewwel parti tal-flyover hekk kif tinqata' mill-art. L-istruttura hija l-abbatment wall fejn bażikament minn hemmhekk ħatibda l-ewwel struttura ta' flyover biex ovvjament hija ħataqgħad għall-ewwel kolonni. B'investiment ta' 70 miljun euro il-proġett tal-Junction tal-Marsa jinkludi l-bini ta' 7 flyovers sabiex jitneħew darba għal dejjem it-traffic lights ta' maġemp iċ-ċimiterju tal-Addorolata. B'hekk se jonqos drastikament il-ħin tal-ivvjaġġar f'din ir-rotta ewlenija lejn in-nofsinhar ta' Malta għal aktar minn 100,000 persuna li jgħaddu minnha ta' kuljum. Barra minn hekk, l-inħawi se jgawdu wkoll minn arja aktar nadifa hekk kif se jonqsu bil-kbir it-ħaħen mill-karozzi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.